Nistiednu li dawn li jistgħux ikunu preżenti
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ kelinu żammit.
Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, Inti ftaħtilna il-bieb tal-ħajja ta' dejjem, bid-dija tal-glorja li tajt lil Kristu ibnek u bid-dawl tal-Ispirtu Santu sawwabt fuqna, għatina li bis-saħħa ta' dawn id-donek kbir aħna nitwettqu fir-rabta tagħna miegħek u nikbru fil-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien is-Sultan Agrippa u Bereniċi waslu Ċesarija biex jagħtu l-merħba lil Festu. Billi damu hemm ħafna, Festu tkellem mas-Sultan fuq il-każ ta' Pawlu u qallu: hawn raġel li Feliċ kien ħallih il-ħabs. Meta kont Ġerusalemm il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-Lut rasquli xi akkużi kontra tiegħu u talbuni nikkundannah. Jien weġibthom li r-Rumani mhumiex imdorrija jibagħtu għall-mewt bniedem akkużat b'xi ħtija qabel ma jġibu lill-akkużat quddiem dawk li jkunu akkużawh biex ikun jista' jiddefendi ruħu mill-akkuża li tkun saritlu. Imbagħad ġew hawn miegħi u għadda bla telf ta' żmien jien ħadd posti fit-tribunal u bad tinġib lil dan il-bniedem. Dawk li jakkużah kienu hawn, iżda ma ġibu ebda akkuża milli stennejthom iġibu kontra tiegħu. Kellhom biss xi kwistjonijiet miegħu dwar ir-reliġjon tagħhom u dwar ċertu Ġesu li hu mejjed imma Pawlu jgħid li hu ħaj. Billi ma stajtx insib tarf ta' din il-kwistjoni, staqsejtu jekk irrid imur Ġerusalemm u hemm isir ħaq minnu fuq dan. Imma Pawlu appella biex jibqa' miżmum sakemm il-kawża tiegħu jaqtagħha l-Imperatur Awgustu. Jiena għalhekk ordnajt li jinżamm sakemm inkun nista' nibagħtu għand Ċesari. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Il-Mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Bierek ruħ tiegħi il-Mulej, b'qalbi kollha mbierek l-isem qaddis tiegħu. Bierek ruħ tiegħi il-Mulej u la tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħek. Il-Mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Daqs kemm huma smewijiet il fuq mill-art, hekk hi kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqs kemm hu imbiet il-vant mill-punent, hekk hu ibiet minna ħtijietna. Il-Mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Waqqaf il-Mulej it-tron tiegħu fis-sema u saltnatu fuq kollox taħkem. Bierku l-Mulej anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordni tiegħu. Il-Mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Alleluja, alleluja, alleluja. L-Ispirtu Santu jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxipli tiegħu wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil xmum Pietru: Xmum bin Ġwanni, tħobbni jent aktar minn dawn? Wieġbu: Iva Mulej, intaf li jinħobbok. Qallu: Ira il-ħrief tiegħi. Staqsieha t-tieni darba: Xmum bin Ġwanni, tħobbni jent?
wieġbu, Iva mulej, intaf li jinħobbok, Allu ira in-naċ tiegħi. Għattilet darba staqsieħ, x'mun bin Ġwanni tħobbni? Pietru ħassafsa ta' qalb għax staqsieħ għattilet darba tħobbni, u qallu, mulej, intaf kollox, intaf li jinħobbok. Allu Ġesu, ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid, imma meta tixjieħ inti tiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu issokta jgħidlu, ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. F'dawn it-tliet domandi li Ġesu jistaqsi lil Pietru tħobbni jient, ma jfissirx li Ġesu ma kienx jaf l-attitudni ta' Pietru, imma li jistaqsi jomlu biex Pietru nnifsu wara li kien ittradieħ għal 3 darbiet jerġa' jidħol fih innifsu u jara jekk hu tassew ġeddietx l-iva tiegħu, ġeddietx l-imħabba tiegħu fih. F'dak li minħabba il-fraġilità tiegħu ftit qabel kien ittradieħ. U għalhekk din l-istess domanda, dan l-istess kliem ta' Ġesu qiegħed li jgħid il-Pietru qed jgħidu lili u lilek. Min jaf kemm il-darba tradajnieh? Min jaf kemm il-darba imma x'intlabnieh maħfra ħafer id-dnub tiegħi u tiegħek. Imma jien konxju minn dan, konxju mill-imħabba ta' Ġesu lejja li kontinwament jaħfer il-fraġilità in-nuqqas tiegħi. Kif qed nirrispondi jien? Qed nurjeh l-imħabba tiegħi. Qegħdin fin-novena tal-Ispirtu Sant. Għada jekk il-bambini rejt niċċelebraw hawnhekk fuq it-suntier tas-santwarju flimkien mal-isqof il-velja ta' Pentekoste. Dak l-Ispirtu li aħna jirċivejna fil-Magħmudija u fil-Griżma. Ejjew nitolbuh biex lilna wkoll iġeddidna fl-iva tagħna, fl-imħabba tagħna lejn il-mulej Ġesu li jħobbna u jaħfrilna. U għalhekk mill-ġdid dalgħodu qed jgħid lili u lilek. Quddiem il-fraġilità, quddiem id-dnub tiegħek taqtax qalbek, imma int ejja warajja. Amen. Ejjew nitolbu lill-Alla l-Missierna biex jibatilna l-Ispirtu ta' Kristu irxoxt, biex jimlina bl-għarfien tal-isem ta' Alla fil-waqt li ntejniwlu u ngħidu flimkien mulej qaddisna bl-Ispirtu tiegħek, mulej qaddisna bl-Ispirtu tiegħek. Għall-Papa biex bħar-raj tagħna jurina t-triq li twassalna għal fediltà lejn Kristu nitolbu mulej qaddisna bl-Ispirtu tiegħek. Għal min jamministra l-ġustizzja u għal dawk li jaħdmu ħalli tinżamm l-ordni pubbliku nitolbu mulej qaddisna bl-Ispirtu tiegħek. Għalina biex ngħixu l-impenn nisrani tagħna billi nimxu kuljum wara Kristu u nkunu xhieda tal-imħabba tiegħu nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej
biex inti tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu, mulej qaddisna. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier qaddis intqajjemt lill-Ibnek Ġesu Kristu mill-imwiet u fih irbaħt il-mewt darba għal dejjem. Għenna biex ngħixu fi żminijietna il-ħajja tal-Ispirtu qaddis tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li l-Ispirtu Santu bil-miġja tiegħu isaffi il-ħidmiet tagħna biex l-offerta li qegħdin nagħmlulek tkun toġbok bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U wara li qam mill-imwiet, wera lilu nnifsu bid-djer lid-dixxiepli tiegħu kollha u qudiemhom tela' is-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli, għad-dissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-mulej soqlix. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. U Alla, inti tnaddafna u titmana bis-sagramenti tiegħek. Atina li dal-ikel qaddis li ħadna iwassalna għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Xtieq infakkarkom fil-velja ta' Pentekoste għal għada. Għada it-velja tibda fit-8 fuq it-suntier tas-santwarju u tispiċċa madwar id-9:30. Tieħu madwar sija u nofs. Sintendi anke s-siġġijiet u l-prekawzjonijiet kollha fi żmien tal-pandemija, ġifieri s-siġġijiet ikunu bid-distanzi, kulħadd irid ikollu jibes il-maskra u qabel tidħlu wkoll jieħdulkom it-temperatura kif ukoll mitlubin li tagħmlu is-sanitizer. Għal dawk kollha li ma jistgħux ikunu magħna, tistgħu imbagħad isseguna wkoll fuq Radio Marija jew Shake Television li se ġandar dirett din il-velja. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdis ta'